Il-kampanja negattiva tal-Labor komplet it-tnejn fil-għaxija, hekk kif il-kampanja elettorali issa daħlet fit-tielet ġimgħa tagħha. Robert Abela fetaħ attakk bla preċedent bi frażijiet bħal forzi tal-Aqbut, dan wara li diġà beżza b'dawk illi kien sejjaħ il-forzi kollha illi huma kontra. Kienu basru il-forzi tal-Aqbut. F'diskors ta' 20 minuta Abela reġa' fetaħ attakk fuq il-Maritime Fuel Hub, niċċa ekonomika ġdida li hija appoġġjata anke mill-Malta Maritime Forum u esperti fis-settur marittimu. U wara l-kritika qawwija li rċieva brabta mal-allegazzjonijiet infondati li jagħmel fuq il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg u konvenjentament ma lissen l-ebda kelma fuq il-famuż kontrabandist. Robert Abela kompla jxerred propaganda ta' gideb dwar il-proposta tal-Partit Nazzjonalista brabta mat-taxxa tas-suċċessjoni, fejn skont Abela bil-proposta tal-Partit Nazzjonalista il-poplu se jkollu jħallas 8% ta' taxxa fuq il-prezz total tal-proprjetà. Fake news illi qed ixerret il-Labor, dan meta fil-verità il-proposta tal-Partit Nazzjonalista se tkun qed tħalli eluf ta' euro fil-bwiet ta' dawk illi jirtu e kif mhux se jkunu qed iħallsu flus fuq is-suċċessjoni, tant illi anka hu issa spiċċa dawwar id-diskors tiegħu u kopja l-Partit Nazzjonalista u qed jgħid illi se jkun qed jelimina din it-taxxa. Robert Abela kompla jxerret ukoll il-gidba ta' qotja tal-50 euro fil-ġimgħa lill-pensjonanti, 50 euro li se tkun qed titqassam fuq il-leġislatura sħiħa kif ikkonferma d-deputat mexxej tiegħu stess. Wetkom żieda ta' 50 euro fil-ġimgħa. 10 euro fil-ġimgħa għas-snin kollha. F'ħalaxa Abela kompla jokrob għal voti mingħand il-Laboristi dan wara li għatta attività sħiħa jiffoka fuq il-proposti tal-Partit Nazzjonalista. Ħalli l-ħsara aktar u aktar. Xejn Riolo għal Net News.